anche pala messaġġ hija risposta daqsxejn għal dak il-ħafna li għandu skont dak li qed jidher f'xi gazzetti fil-opinion polls fi sħarriġ li qed jgħidu li mhumiex se jivutaw fl-elezzjonijiet li ġejjin. Naħseb li intom xhieda ta' nies li naħseb se tużaw il-vot tagħkom kif jidhrilkom u kif jixrilkom għax il-vot huwa ta' kull wieħed minnha u kulħadd jiddeċidi dak li jħossu. Imma nemmnu li intom tistgħu tkunu l-ambaxxaturi anke tal-Alternattiva Demokratika billi tkellmu lin-nies u tippersuaduhom li hu importanti li jivvotaw. Importanti li jivvotaw għaliex nistgħu nġibu verament bidla. Ma ninsawx li fil-Parlament Ewropew hemm 10 gruppi fil-Parlament Ewropew. U Malta kull manda, kull mija rappreżentata hija f'żewġ gruppi, il-Partit Soċjalista Ewropew u l-Partit Popolari Ewropew. Dan ifisser li d-deputati Maltin, il-ħamsa li kien hemm s'issa, setgħu jinfluwenzaw. Bejniethom 250 il-Partit Popolari u 200 is-Soċjalisti. Jekk jiġi jelet wieħed minna, Ivonne Bejer Arkejros, jew Arlen Cassola, inkunu qed ninfluwenzaw madwar 50 deputat ġdid ieħor fid-direzzjoni ta' Malta, ta' il-Greens. Jiġifieri, vot għall-Alternattiva Demokratika minn flok u li wieħed ma jivvutax, jiġi bidla għaliex aħna u aħna mhux ġejna llum, twilidna llum u f'daqqa waħda sirna kollha ambientalisti għal-massa u ħafna kandidati lek kulħadd dan għandi 20 sena. Jiġifieri bit-tajjeb bil-ħażin tagħna, bid-difetti tagħna għax għandna ħafna wkoll, ebda minni. Imma anke bil-freġi tagħna, intom tafu fejn qegħdin magħna, għax tafu bil-min ma dara f'20 sena. Jiġifieri huwa ut li wieħed issa jagħti voti l-Alternattiva Demokratika f'dawn l-elezzjonijiet, naħseb li dan huwa messaġġ forsi intom tistgħu twassel. Ma biex inkompli ma dak li kienu qed jgħidu Ivonne u Mike.